Wara l-itnejn faqqet il-kontroversja tal-uffiċjali tas-sigurtà fl-Università li waqfu l-istudenti milli jilbsu maskri tal-Ministru tat-Trasport Ian Borch u tal-President tal-MDA, Net News ħal kummenti ta' Moviment Graffiti li kienu huma li ppruvaw iddaħħlu dawn il-maskri waqt Freshers Week. Irrid nagħmilha ċara li huma kellhom ixxu ma' maskra waħda kienet dik tal-Ministru Ian Borch. Li ġara dakinhar is-sigurtà ħassu li l-maskra kienet politika wisq. Aħna protestajna u l-bieraħ li ġiet risolvuta. Ġifieri fil-fatt iktar sullum għandna żewġ maskri oħra tiegħu, għandna wkoll ta' personaġġi oħra li aħna nħossu li huma relevanti għall-kawża tagħna, però ovvjament kien qatt ta' ċensura ikraħ u aħna mhux se noqogħdu kwieti, anzi ġejna biħġarna. Dakinhar li seħħ il-każ, uffiċjali tas-sigurtà qalu lill-istudenti li protesti politiċi mhux aċċettati fl-Università mossa li ġiet deskritta minn ħafna bħala waħda li qatt ma saret qabel. Dwar dan l-istudenti preżenti insistew li m'għamlu xejn ħażin għajr li esprimew tħassib tagħhom fuq l-qerda ambjentali li qed issir f'pajjiżna. Fis-sqarrija l-akademiċi qalu li huma jinkoraġġixxu jemmnu f'dibattiti politiċi u ma sostnew l-Università għandha tkun xempju ta' kif għandha tkun soċjetà taħt gvern demokratiku.